Mara ta' 21 sena minn San Ġiljan weġġat ħafif wara li kienet involuta f'inċident ta' traffiku fi triq reġjonali f'San Ġwan. Il-ħabta seħħet għal ħabta tas-sija neqsin kwart ta' 3 wara nofsinhar. Il-mara kienet qiegħda ssuq Citroen fid-direzzjoni ta' Paċeville meta ħabtet ma' vettura ta' tip BMW misjuqa minn raġel ta' 65 sena mingħajr silem għawdex. Konsegwenza tad-daqqa, il-BMW spiċċat ħares fid-direzzjoni opposta filwaqt li Citroen daħlet ġo crash barrier bil-konsegwenza li l-mara inqabdet fil-karozza. Għaldaqstant fuq il-post issejħu l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex joħorġu il-mara mill-karozza. Sa dan it-tant is-sħana qawwija tal-aħħar sigħat waslet biex il-membri tal-Protezzjoni Ċivili jissejħu sabiex jikkontrollaw nirien li ħakkmu xi għelieqi fi triq l-imgieret bejn il-Marsa u Ħalluqa. Jidher li nirien kienu kkawżati minn xi injam u containers tal-plastik li ħadu n-nar. In-nirien infirxu għal ġorazzett privat tat-tiġiġ u anke infirex fil-proprjetà ta' kumpanija taż-żejt li tinsab fl-istess triq. Id-daħna sewda kienet waħda kbira tant li deret minn diversi lokalitajiet. Fuq il-post marru l-membri tal-Protezzjoni Ċivili li kontrollaw in-nirien. Fuq il-post marru wkoll il-Pulizija Rapid Intervention Unit u oħrajn mit-taqsima tal-ħarsin tal-annimali kif ftit il-passi bot fejn inħakem in-nirien hemm ir-razzett tal-Gvern tal-Ammiri fejn jinżammu ħafna annimali.